Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li ma jistix bl-eks kapijiet nazzjonalisti u jirrikonoxxi dak kollu li jagħmlu għal pajjiżna. Fid-dibattitu mal-Prim Ministru Joseph Muscat, Adrian Delija wera l-gburija bl-eks kapijiet nazzjonalisti. U jiena ma nistħix mill-predeċessuri tiegħi, anzi dak kollu li jagħmlu għal pajjiżna jiena nirrikonoxxih. B'din id-dikjerazzjoni, Adrian Delija kompla jagħmel tiegħu il-gidba tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fl-2017, Daphne Caruana Galizia kienet allegat li l-kumpanija E-Grant hija tal-Prim Ministru familtu. Lit il-emenija ta' Delija, Pier Portelli, kien iddepożita l-qorti dokumenti folot biex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru u qal il m'għandux minn xiex jisti. Bil-Prim Ministru fakru fil-gidba li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-konfront tiegħu u ta' familtu. Gidba b'riperkussjonijiet fuq il-pajjiż fejn kellu jmur għal elezzjoni ġenerali. Tafx għal iktar ħareġ karta jgħid li l-mara tiegħi għandha kumpanija fil-Panama. Dik il-karta issa ħarġet l-inkjesta. L-inkjesta l-konklużjonijiet li huma inkonfutabbli, tant li Dr. Delija jrid jkeċċih lil ta' qablu llum li reġa' darlu. Dik il-karta dak l-inkjesta taf x'kienet tgħid li dik il-karta li jurikom dakinhar kienet iffirmata b'mod fals. Dr. Muscat fakkar fid-dibattitu li kellu fl-2017 ma' Simon Busuttil meta kien qallu li jekk jiġi elett Gvern Laburista, kumpanija ewlenija tal-gaming kienet se titlaq minn Malta. Għamel il-predeċessur tiegħu żewġ affarijiet. Ara email ta' Parsi biex jgħid isma' jekk jitla' l-Labor nhar il-Ħadd, it-tnejn ħadd titlaq kumpanija tal-gaming Malta. Qedlu jekk dak nhar it-tnejn immur nieħu kafe għandhom. Mort nieħu l-kafe għandhom dak il-kumpanija għada Malta. Delija qal ukoll li ma jistix lanqas bl-eks Prim Ministru Lorenzo Gonzi. Il-Gvern immexxi minnu għolla l-kontijiet tad-dawl u l-ilma u vota bil-qalb favur il-kontijiet tad-dawl. Bil-Prim Ministru ifakkar lil Adrian Delija li kien dan il-Gvern li raħħas il-kontijiet tad-dawl u qaleb il-Power Station mill-aktar żejt li niġġess għal gass. Nieħdu kieku ħafna iktar bis-serjetà il-kap tal-Oppożizzjoni kieku l-Europarlamentari tiegħu ma qagħdux jifixklu kull ħin u kull mument biex naqilbu minn sistema ta' heavy fuel oil għal sistema ta' gas. Dawn il-5 snin ħlew nofshom jippruvaw jiġġieldu l-Gvern biex ma jkollniex kontijiet irħas, biex ma jkollniex power station li tniġġes anqas biex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.